L-industrija tal-lob f'pajjiżna tkompli tikber u aktar operaturi f'din l-industrija qed jagħżlu li jaħdmu minn pajjiżna. Dan wassal biex l-Awtorità Maltija l-lob iffirmat ftehim ma' Microsoft Malta biex tkun implementata sistema bilan li jittieb is-servizz li jingħata lill-klijenti tal-industrija tal-gaming. Il-kap eżekuttiv tal-MGA Joseph Kushkiri qal li permezz ta' dan il-ftehim l-awtorità se toffri servizzi aktar sikuri fil-waqt li l-klijenti jinqdew aħjar. U lilna se jtina anke pjattaforma li ħad tkun mibnija minn Microsoft, illi dina ħad tagħmilna iktar effiċjenti, ħajkun iktar informazzjoni aġġornata u real-time, iktar rapportaċ iktar sofistikat. Ovvjament jiena naħseb illi l-fatt illi l-industrija li aħna nirregolaw hija bbażata ħafna fuq it-teknoloġija, qed nirreferi għall-online gaming, huwa importanti li r-regolaturi kollu sistemi teknoloġikament avvanzati illi jgħinu lir-regolatur ikun effiċjenti biex jindirizza ovvjament l-isfida tal-industrija, ovvjament hija industrija dinamika ħafna. Grazzi għal dan il-ftehim se jkunu indirizzati wkoll tip ta' abbużi. Il-kelliem għal Microsoft Malta Panayotis Ioannou qal li l-Microsoft hija sodisfatta li l-Awtorità Maltija l-lob għażlet lil Microsoft għal dan il-proġett importanti. Fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari Jose Herrera rikonoxxa l-ħidma li qed tagħmel l-Awtorità Maltija l-lob, qal li dan il-ftehim huwa kisb oħra importanti biex tissaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna bħala waħda mill-ġurisdizzjonijiet tal-lob. F'dan il-ftehim, l-iktar ħaġa li se tiġi minquta tajjeb naħseb hija l-aspett tal-customer care. Parti minn riforma fil-qafas legali qed nagħmlu trid timxi eat feet ma' aktar efficienza u nuqqas ta' burokrazija. Għaliex biex inti tentajsja jew tenkareġja l-aktar klijenti jiġi operaw minn Malta, trid tkun efficienti u trid tkun lesli tilqa' l-elementi u tipproċessa l-elementi mod spedit.